taħt il-baħar hemm din oħra u għall-ewwel darba l-pubbliku se jkollu l-opportunità li jgawdi l-patrimonju kulturali ta' taħt il-baħar Malti mingħajr ma jinżel jodos. Għal dan il-għan twaqqaf l-ewwel Dipartiment tal-Wirt Kulturali ta' taħt il-baħar fih dan Heritage Malta li se jkun qed jimmaniġġja u jħares il-patrimonju kulturali ta' taħt il-baħar. Id-Dipartiment b'kollaborazzjoni mas Suprintendenza tal-Patrimonju Kulturali sidentifika numru ta' siti taħt il-baħar sabiex dawn ikunu aċċessibbli għall-għaddasa b'mod ikkontrollat. 10 siti storiċi se jinfetħu din is-sena u Heritage Malta għandha lan li tiftaħ bejn 3 u 5 siti ġodda bejn 2020 u l-2021. Iżda l-dawk li mhumiex għaddasa, id-Dipartiment ħaseb li permezz ta' viżiv bħal filmati fuq is-sit elettroniku u teknoloġija 3D, il-pubbliku jkun jista' jgawdi b'dan il-mod il-patrimonju kulturali ta' taħt il-baħar. Id-Dipartiment se jitmexxa minn Timi Gambin, fisser kif għal numru ta' snin twettqet riċerka arkeoloġika taħt il-baħar. Minn dan il-proġett ġew skoperti, iddokumentati fuq mapep u studjati numru ta' depożiti ta' valur kulturali importanti ħafna. Uħut minn dawn is-siti jvarjaw minn relitt ta' xini Feniċi li jmur lura 2700 sena, li huwa l-aktar antik fil-Mediterran ċentrali, għal ta' postijiet bajruplani merqa u bastimenti ta' żmien l-ewwel gwerra dinjija. Ftit nies, perċentwal żgħir ta' nies jinżlu taħt il-baħar u ftit inqas minn dawk jinżlu ċertu font. Allura ħajkonna programm sħiħ ta' edukazzjoni, talks għal-pubbliku, anke estensjoni ta' mużew fuq il-web biex aħna naqsmu, aħna nixxerjaw bażikament il-wirt kulturali ta' taħt il-baħar mal-pubbliku ġenerali, mhux biss Malta imma anke barra minn Malta. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi qal kif tħabbar fil-budget il-Gvern żamm mal-weda tiegħu u llum nistgħu nipproteġu l-patrimonju kulturali ta' pajjiżna li jinsab taħt il-baħar. Għaliex taħt il-baħar huwa parti mit-territorju tagħna. U aħna għandna ħafna u ħafna wirt taħt il-baħar li hemm bżonn li nieħdu ħsiebu u nispjegaw lin-nies, nedukaw u nagħmlu aċċessibbli għall-pubbliku Malti wawċi. Il-Ministru Owen Bonnici qal li saru l-emendi neċessarji fil-liġi sabiex il-wirt kulturali taħt il-baħar ikun dejjem protett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.